Egg Hunt at the Villa, attività sabiħa tfal fi żmien il-vaganzi tal-għid. Nhar it-tnejn li ġej mis-sjata wara nofsinhar il-qudiem, tfal ta' bejn is-6 snin u 12-il sena huma mistiedna jattendu għal din l-attività li se ssir f'Villa Franzija f'Ħallija, ir-residenza uffiċjali tal-Prim Ministru. Hemmhekk se jkun hemm bosta attivitajiet immirati għat-tfal fosthom crafts u diversi logħob. Ma jistax jonqos li l-qofol jintlaħaq meta jkun hemm it-tfittxija l-bajda, logħba marbuta mal-festa tal-għid. Din il-festa familja għandha wkoll għan-nobli, kif dawk li se jattendu nhar it-tnejn jistgħu jagħtu donazzjoni għal Putinu Cares. Biex wieħed jattendi għandu jikseb biljett mingħajr ħlas mill-Berġa ta' Kastilja bidħul minn Triq San Pawl l-erba' bejn id-9 ta' filgħodu u nofsinhar. In-numru tal-biljetti huwa limitat. F'kummenti ma' dan l-istazzjon mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Qabela mhux biss ħeġġet lin-nies biex jattendu għal din l-attività fi spazju mill-isbaħ, iżda aċċennat ukoll għall-annobli warajha. Din hija festa għat-tfal qegħdin niftħu l-bibien ta' Villa Franzija l-għada tal-għid biex it-tfal ikunu jistgħu jgawdu f'attivitajiet li wara kollox hemm għan nobli warajhom. Għalhekk nistidinkom biex iġġibu tfal hawnhekk u flimkien tgawdu f'atmosfera festiva f'attivitajiet preparati għat-tfal.